L-appelli sabiex il-mudell ekonomiku ta' pajjiżna jinbidel dejjem qed jibqgħu jiżdiedu. Iżda bħal donnu qed jaqgħu fuq il-widnejn torox tal-gvern li jidher li qed ikompli jsabbat saqajh. F'editorjali ppubblikat fil-Gazzetta Times of Malta kien spjegat li tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna ma jistax jibqa' jsir mingħajr infrastruttura, trasport u infurzar adekwat. Fil-fatt l-editorjal semma kif kien korrett il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana meta qal illi l-popolazzjoni ta' pajjiżna se tkun qed tiżdied sa 600,000 sal-aħħar tal-leġislatura, tant illi kien iddikjarat li kieku l-elezzjoni saret f'waqta din kienet tkun ir-realtà għaliex sal-aħħar tal-2025 il-popolazzjoni kienet ta' ftit aktar minn 588,000 persuna u dan mingħajr ma kienu kkunsidrati turisti li jtellaw il-popolazzjoni għal kważi 700,000. Fl-editorjal kien spjegat li l-figuri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għandhom ikunu wake-up call dwar numru ta' problemi li qed jaffaċċja pajjiżna. Fosthom ir-rata baxxa ta' twelid, il-Labour Migration Policy, ir-rata ta' qatt li dejjem qed tiżdied u anke artikli internazzjonali li qed jiddiskrivu l-pajjiżna bħala l-pajjiż illi hu l-aktar iffullat fl-Ewropa. L-editorjal spjega wkoll illi t-tkabbir ekonomiku huwa sikkina taqta' minn żewġ naħat, hekk kif minkejja l-punti pożittivi kollha illi jġib miegħu irriżulta fi prezzijiet ogħla, infrastruttura li ma tiflaħx iżjed u anke element ta' razziżmu biex fir-realtà ħaddiem barrani jagħmel ftit żmien jaħdem f'pajjiżna għaliex bil-paga ma jlaħqux mal-bżonnijiet tal-ħajja. Fl-editorjal kien iddikjarat ukoll li tmexxija ta' pajjiżna għandha tieħu ħsieb setturi importanti bħalma huma tal-housing u s-settur tas-saħħa. Filwaqt illi spjega li l-esperti qed iwissu li l-popolarità ta' pajjiżna taf tkun ir-riżultat li s-sistema kollha tispiċċa tikkollassa propju minħabba dan il-mudell ekonomiku.